Rappreżentanti tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin l-MDA u l-Malta Property Foundation faħru l-impenn tal-Ministru Jonathan Attard favur it-tfassil ta' kodiċi ta' etika u ta' prattika għal standards ogħla fis-settur tal-kostruzzjoni. Waqt seminar għall-intermedjarji fl-industrija li ġie organizzat mill-Aġenzija l-ġdida dwar is-suq tal-proprjetà fejn ġiet diskussa l-kollaborazzjoni bejn l-stakeholders dwar dan l-iżvilupp fil-funzjoni regolatorja, il-Ministru Attard stqar li jeħtieġ nifhmu li l-proprjetajiet mhumiex biss dwar numri u bejħ imma wkoll dwar id-deċiżjonijiet finanzjarji l-aktar kruċjali fil-ħajja tan-nies. Tenna li jista' jinħoloq ambjent fejn il-konsumaturi jħossu li għandhom fiduċja fil-proċess, fejn l-investituri jsibu opportunitajiet ġodda u fejn il-professjonisti tal-proprjetà jistgħu jaħdmu b'ċertezza u b'kuxjenza. Il-President tal-MDA Michael Stivala u ċ-Chairman tal-Malta Property Foundation Sandro Ketkuti irrikonoxxew il-ħidma tal-Ministru Attard biex is-settur tal-kostruzzjoni jilħaq standards ġodda għoljin. Suġġerixxejt li dak iż-żmien jiġu regolati l-aġenziji bl-għajnuna tal-aġenziji tal-real estate agencies f'Malta li huma fosthom l-iktar ewlenin f'pajjiżna ingħaqadna biex jiġu regolati il-property negotiator, il-property consultant, il-middleman sabiex intellaw l-standards u il-knowledge fuq is-settur. Għandna bżonn dawn ir-riformi li issa jiġu attwati u din hija l-Aġenzija qegħdin naraw dan ir-riżultat fejn l-aġenti ħajkunu irregolati, jaraw li jkunu edukati u jkunu iktar strutturati. Hija riforma importanti fejn il-poplu hemm barra ħajkun iktar protett biex meta qed jixtri il-proprjetà tiegħu l-ikbar investiment li qed jagħmel li jkun iktar protett. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Proprjetà Joe Degwara qal li din l-attività kienet waħda minn sensiela li se jkunu qed isaħħu l-ħidma biex flimkien ma' aġenziji u entitajiet oħrajn iwasslu lejn suq tal-proprjetà aktar trasparenti, robust u sostenibbli. U stqar li l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni il-BCA kienet mistiedna tagħmel preżentazzjoni dwar l-IPC certificates, l-obbligi ta' Malta l-enerġija u anke studji oħrajn li għadhom id-din isiru fis-settur li jinkludu fost oħrajn il-Building Passport li jiddefinixxi l-binja u d-dokumentazzjoni kollha relatata mal-proprjetà.